Kjoġobkom nagħtu bidu għall-Ewkaristija bil-kant numru 2. Daqskemm jien ħaj jgħid il-mulej il-mewt tal-midneb jiena marriċ, iżda joġobni li jerġa' lura mit-triq ħażina u jibda jgħix. Għatuni widen u wersqu lejja, jisimaw leħni u tieħdu r-ruħ. Patt nagħmel magħkom li jibqa' dejjem din hi imħabbti skont il-wedjiet. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti nixtieqilkom l-għodwa tajba, ejjew nitħejjew għal din l-Ewkaristija ninsabu f'dil ġimgħa l-iktar għażiża għalina l-insara, nitħejjew għal din l-Ewkaristija billi b'umiltà nitolbu maħfra lill-mulej. Int li lqajt b'imħabba kbira l-indiema ta' Pietru, mulej ħniena. Int li wett il-ġenna lil ħallil it-tajjeb, Kristu ħniena. Int li tidħol għalina midinbejn quddiem il-Missier, mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna d-nubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għall-irwieħ ta' ħutna Paskal u Marija Baldacchino. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, għatina li niċċelebraw sewwa l-misteru tal-passjoni tal-mulej biex jistħu inna naqilgħu il-maħfra tiegħek b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarrim il-ktib tal-profeta Iżajja. Isimuni gżejjer, għatuni widen, popli mbeda. Il-mulej mil-ġuf sejjaħni, mil-ġewwini ta' ommi ftakar fismi. Għamil li fommi xabla minn snuna, taħt id-delta jidu ħbieni. Għamil minni vleġġa maħtura, fil-barzakka tiegħu ħbieni. U għalli, Izrael, inti l-qaddej tiegħi, bik jiena nkun infaħħar. U jienet għal xejn inkeddejt u fix-xejn ħlejt saħħti, imma fidejn il-mulej il-kawża tiegħi u l-ħlas tiegħi għand Alla tiegħi. Issa tkellem il-mulej li minn ġu fommi għamilni għaddej tiegħu biex għandu raġġa lura il-Ġakob u biex Iżrael jinġabar miegħu mill-ġdid għax jien kont imfaħħar f'għajnejn il-mulej u Alla tiegħi kien il-qawwa tiegħi. U qalli tkun ħaġa żgħira wisq għalik li inti tkun il-qaddej tiegħi biex tqajjem it-tribut ta' Ġakob u traġġa lura il-fdal ta' Iżrael. Jien nagħmel minnek dawl mill-ġnus biex is-salvazzjoni tiegħi satru fl-art tinfirex. Il-kelma tal-mulej. Rodda ħajr lill-Alla. Mulej, fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Mulej, fommi xandar is-ġustizzja tiegħek. Fik, mulej, jien nisken, ma jkolli qattax ninfixel. Għal-ġustizzja tiegħek salvani u ħarisni, għatini widen u fittex eħlisni. Mulej,
Fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Kun sur ta' ken għalija. Intwet li tiġi dejjem is-salvani. Għax blata u fortizza intalija. Alla tiegħi, ħarisni minit il-ħażin. Mulej, fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Għax inti, Sidi, it-tama tiegħi. Mulej, inti l-fiduċja tiegħi sa minn żożiti, fuqek serraħt sa minn twelidi, sa minn ġu fommi, inti ħatni. Mulej, fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Il-jum kollu l-emejjel tal-għajnuna tiegħek. Għalkemm jien stess ma nafx kif noddhom. U Alla, sa minn żożiti intallimtni u jien ississa għadni xandar eġubijietek. Mulej, fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Inqumu għall-Evanġelju. Tifħir lilek Kristu. Glorja u tifħir lilek Kristu. Islim għalik, Sultan tagħna, li qatt għarrieda ta' missierek. Ħaduk biex isalbuk bħal bħaruf ġwejjed għal-qatla. Gloria u tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Ġwan. F'dak iż-żmien, waqt li kien fil-mejda mad-dixxipli tiegħu, Ġesu ħass ruħu jitħawwad u stqar bil-miftuħ. Tassew ngħidilkom li wieħed minnkom se jittradini. Id-dixxiepli qabdu jħarsu lejn xulxejn, ma jafux għal min qal hekk. Wieħed mid-dixxiepli tiegħu, dak li Ġesu kien iħobb, kien ma' ġenbu fuq il-mejda, brasu ma' sider Ġesu. Xmum Pietru għamillu sinjal u staqsih għal min qiegħed jgħid. Dak kif kien mimdut hekk fuq sider Ġesu, staqsih min hu mulej. Wieġbu Ġesu, dak li għalih sembil din il-loqma ħobs fil-platt u nagħtijielu. Imbagħad bil biċċa ħobs u qabad u ta' lil Ġuda ta' Xmun l-Iskarjota. Ġuda ħal biċċa ħobs u daħal fih ix-xitan. Qallu Ġesu, dak li se tagħmel għamlu quddumx. Imma ħadd minn dawk li kienu fuq il-mejda ma kien jaf għalfejn qallu hekk. Billi Ġuda kien il-kaxxier, xi wħud stħajlu lil Ġesu jgħidlu mur ixtri dak li neħtieġu għall-festa, jew biex imur jagħti xi ħaġa lill-foqra. Dak wara li ħal biċċa ħobs minnu fih ħareġ il-barra. Kien bil-lejl. Kif ħareġ Ġuda, Ġesu qal, bin il-bniedem huwa glorifikat issa u permezz tiegħu huwa glorifikat Alla. Jekk Alla huwa glorifikat permezz ta' bin il-bniedem, Alla wkoll permezz tiegħu nnifsu għad jigglorifika lilu u dalwaqt jigglorifikah. U liedi, ftit ieħor se ndum magħkom, intom tfittxuni u bħalma qed lil-Lowt hekk ukoll ngħid issa lilkom, fejn sejjer jien, intom ma tistgħux tiġu. Qallu Xmun Pietru, fejn sejjer mulej? U Ġesu wieġbu, fejn sejjer jien, inta għalissa ma tistax tiġi miegħi, imma tiġi warajja aktar tard. Qallu Pietru, għaliex mulej ma nistax niġi miegħek issa? Għalik jien nagħti ħajti. Wieġbu Ġesu, inti tagħti ħajtek għalija? Tassew ngħidlek li s-serduk ma jkunx idden qabel ma tkun ċħadtni 3 darbiet. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna.
Fil-Vanġelu tal-lum, eżis ħuti kif qegħdin tinnotaw x'hekk hemm żewġ personaġġi importanti ħafna. Ġesu ovvjament, però mbagħad hemm Ġuda u Pietru. Nistgħu ngħidu li t-tnejn wieħed mod ieħor b'ieħor u x'hekk. Naqsu bil-kbejr, u x'hekk dimbu bil-kbejr. It-tnejn li huma. Fl-istess ħin hemm differenza kbira bejn id-dnub ta' Ġuda u d-dnub ta' Pietru. X'inhi din id-differenza żisħuti? Mela id-dnub ta' Ġuda huwa dnub ippreparat, maħsub minn qabel. Ġuda mhux biss ħaseb dak li se jagħmel u ppjanah tajjeb, ma baqa' jwettaq deċiżjoni waħda wara l-oħra u x'hekk biex isostni id-deċiżjoni żbaljata tiegħu. Saħansitra Ġesu kemm il-darba jipprova jiftaħlu għajnejh u jwissieħ ma kien kollu għal xejn. Ġuda kien għamel moħħu u xekk li jittradixxi lil Ġesu. Min jaf kif hemm għama daqshekk dal-bniedem x'aktarx kif jgħidulna l-Evanġelisti stess u xekk. Kien bniedem iħobb il-flus, kien mami fuq il-flus u għal dawk l-imberkin ta' 30 biċċa tal-fidda kien lest jagħmel biċċa mhix taċ-ċajt. Min-naħa l-oħra Pietru mhux inqas, naqas. Però Pietru id-dnub tiegħu għad li dnub gravi għax jittradixxi lil Ġesu. Wieħed u x'hekk jiġħdu ieħor jittradih. Ma kienx dnub ippreparat. Kien dnub ta' bniedem prożontos kif rajna llum. Jiena lest immut għalik. Bniedem prożontos, bniedem dajjef, bniedem li jittarraf u li jiġġarraf. Però ma kienx konxju minn qabel tad-dnub li se jagħmel, ma rridx jagħmlu dnub, eżis ħuti. Ma preparax għalih. Ittarraf kif qed diġà iġġarraf eżis ħuti. U allura hemm differenza kbira enormi. Fil-waqt li Ġuda x'inwettaq id-dnub l-għamel u rrealizza x'għamel, kien diffiċli ħafna biex jindem, infatti ma nidimx Ġuda x'hekk. Pietru x'induna bid-dnub tiegħu nidem mal-ewwel ħanejdu hekk. Għad li ikkawżatlu ħafna mistħija ħanejdu hekk id-dnub tiegħu huwa jindem mal-ewwel eżis ħuti. U x'tagħlima kbir jagħtuna dawn. Id-dnubiet huma kollha dnubiet. Però dnub magħmul bi ħsieb. Id-dnub li l-wieħed jipprepara għalih. Id-dnub li wieħed isostnieh b'ħafna deċiżjonijiet qabel ma jsejjer. Huwa dnub li għamlilna ħsara kbira ħafna eżis ħuti ta'. Min-naħa l-oħra hemm id-dnubiet tad-djufija bħal dak ta' Pietru li jistgħu jkunu wkoll gravi, imma li wieħed faċli x'kien jintebaħ, faċli qatt mhu faċli, imma u inqas diffiċli xi wieħed jintebaħ li jiddispjaċih ta' dak li jagħmel u jerġa' ntilmu lej. X'tagħlima kbira għalina llum. Jiena nittama li l-kol kemm aħna naċċettaw li aħna midinbejn. Kultant anke ċertu talb li ngħidu anke fil-Knisja, hekk anke ċertu talb tal-fidili. Hekk idejjaqni għax donnu jagħmel distinzjoni bejn dawk li huma tajbin jisom perfetti u dawk li huma l-ħżiena. Mentre aħna mhux il-kol ħżiena. Aħna l-kol midinbejn bħal Pietru, minn midna bħal Pietru u minn midna bħal Ġuda. Però llum għandna bżonn nitolbuh mill-qalb il-mulej. Mulej ħarisna minn kull dnub, però fuq kollox ħarisna mid-dnub ta' Ġuda. Dak id-dnub li kun tant diffiċli mbagħad li nindmu minnu. Dak id-dnub li nkunu għamilnieh b'għajnejna miftuħa. Dak id-dnub li nkunu wettaqnieh u ppreparajna għalih b'ħafna deċiżjonijiet ħżiena oħra. Għax dan huwa dnub mulej li għamlilna ħafna ħsara u dnub li jagħmilha diffiċli għalina biex nindmu. Nibqgħu midinbejn mulejjenna ħalli jkollna l-umiltà ta' Pietru biex l-ewwel nett noqogħdu attenti u x'hekk ma nkunu qatt prożuntusi kif kien xi daqsxejn prożuntus Pietru u x'hekk. Narfu li aħna dgħajfejn u li kif tgħidilna int min hu wieqaf joqgħod attent li ma jaqax għax faċli naqgħu l-kol kemm aħna. Ħadd minnha mhu garantit u x'hekk li mhux se jiżbalja, mhux se jidneb. Allura nkunu nies saqajna mal-art, narfu li aħna midinbejn, naċċettaw li aħna dgħajfejn, infittxu li naħarbu t-tentazzjoni. San George Preka kien jgħid aħrab fiss, jiġifieri mal-ewwel, aħrab mal-ajr u aħrab fil-bot.
ħaqqax narfu l-aħna u xek, faċli naqgħu eżiskuti. Walek nitolbuk mulejjenna ħalli nkunu konxi li ma noqgħodux attenti niżbaljaw u nistgħu niżbaljaw bil-kbejjer kif għamlu dawn l-apostli tiegħek. Mu bil-wieqfa kieġobkom. Għalek kull bniedem Alla għandu pjanta għena u xejn ma jista' iġib fix-xejn ir-rida tiegħu ta' salvazzjoni. Nafdaw fih u nitolbuh aħna u ngħidu salvana mulej, salvana mulej. Fi Kristu intħabbejtna l-aħħar mulej għax lill-komunitajiet insara lill-komunitajiet insara biex jagħtu xhieda ta' ibnek Ġesu imsallab nitolbu salvana mulej. Mulej, inti tlobna naqduk bimħabba, imma aħna nippreferu nkunu moqdija. Bijet mill-qalb ta' kull bniedem li għan fid-dinja laċċ għal poter li jassar u jeqret nitolbu salvana mulej. Fil-leħen tal-fqejr u l-batut mulej, inti semmalna il-leħen tiegħek li jitlob minna ħniena u ġustizzja. Għamel li ħatfusna ma jbati minħabba l-indifferenza tagħna nitolbu salvana mulej. Fl-Ewkaristija aħna naqsmu l-istess ħobs. Għati lilna li qed nieħdu sehem f'din iċ-ċelebrazzjoni li naqsmu wkoll il-ferħ u n-niket ta' ħutna li niltaqgħu magħhom fit-triq nitolbu salvana mulej. Mulej Ġesu llum nitolbuk tagħtina l-grazzja li nkunu dejjem konxi l-aħna midinbejn u midinbejn mhux biss żbaljajna ma li ma noqgħodux attenti u nafdaw fik nerġgħu niżbaljaw u nerġgħu niżbaljaw bil-goff. Għatina mulej spiritu ta' umiltà f'din il-ġimgħa. Għenna ħalli nżommu ħarsitna fuq ibnek Ġesu imsallab għalina. U narfu f'Ġesu l-ewwel nett il-kubur tal-imħabba tiegħek għalina u l-kruwa tad-dnub tagħna li biex teħlisna minnu int tkun lest li tagħti lill-ibnek għalina. Nixtiequ mulej ngħidu l grazzi tax-xita li battilna dalgħodu u nkomplu nitolbuk għax-xita f'dan l-aħħar parti tal-istaġun tagħha. Nitolbuk għal paċi fid-dinja u li tgħin lid-dinja taraf Ġesu is-Salvatur, il-Prinċep tal-Paċi, dak li fih u bih biss nistgħu ta' bilħaq inħobbu lil xulxejn u ngħixu bħala familja waħda u liedek inti l-missier tagħna tas-sema. Nitolbuk ukoll għal xita ta' grazzi mis-sema mulej f'din il-ġimgħa tant għażiża biex tiġbed lejk lil ħafna li tbedu minnek mulej, lil dawk li huma mitluqa fil-fidi. Ressaq ħafna lejn ibnek Ġesu mulej matul din il-ġimgħa. Iġbidhom lejk, misshom bil-grazzja tiegħek, imlijhom bimħabtek, imlijena bimħabtek. U nixtieq minn qalbi mulej noffrilek lil ħafna li jsegwu dil-quddiesa permezz tal-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali, talba speċjali mulej tmur għall-anzjani tagħna għall-morda, għal persuni bi bżonnijiet speċjali. Nitlob għal dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli, għal dawk li għaddejjin minn xi mument diffiċli fil-ħajja, u speċjali dawk li għaddejjin minn xi mart mentali jew xi minn żmien mudlam fil-ħajja tagħhom, u għal dawk kollha mulej li jitolbuna nitolbu għalihom. Ħanieqfu ftit fiskijiet u b'fiduċja kbira lil Alla tagħna noffrulu t-talba tagħna. U Alla missierna tħarisx lejn id-dnubiet tagħna ma lejn l-imħabba ta' Kristu ibnek li waslitu biex imut għalina fuq is-salib u li miegħek jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u nbit, kollna sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin.
Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna li bejt li qegħdin nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna u umlej u niedma quddiemek u għamel jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej minn ħżuniti u dunub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ħares bis-sliem mulej lejn is-sagrifiċċju li l-familja tiegħek se toffrilek bħalma inti tagħtina sem mid-donja qaddisa tiegħek hekk ukoll għamel li naslu għall-milja kollha tagħhom bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew, mulej missier qaddejs. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Waslu l-jiem li fihom niċċelebraw il-passjoni li bija ibnek salvana u l-qawmin glorjus tiegħu mill-imwiet. Jiem li fihom issir ir-rebħa fuq is-supervja tal-għadu qadim tagħna u nfakru l-misteru tal-fidwa li tagħna Ġesu Kristu Sidna. Bih il-qtajja kollha tal-anġli, ferħana għal dejjem quddiemek, iqimu l-kobor tiegħek, flimkien ma' tagħhom, ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u intennulek. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art, mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, Osanna fil-għoli tas-smawiet. Nitolbukom kjoġobkom min jista' jinżel għal-kub teħta. Qaddejs tas-sewent mulej, inti l-għajn ta' kull dusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidej, salvana jent u salvatur tad-dinja għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lienna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien
mo speċjali llum qegħdin nitolbu għall-irbieħ ta' ħutna Pascal u Marija Baldacchino. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġini Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-appostu bil-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu, ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimulaqda li jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenja lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tini l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem. Ta' Kristu.
Kjoġobkom ħej fil-Knisja nevitaw li noqogħdu nitkellmu bejnietna. Huwa post tat-talb, nħalluh riservat tat-talb, nżommu skiet. Jew nirrikonoxxu l-aħna midin bejn, eżis ħuti nitfgħu ħarsitna fuq Ġesu msallab, l-uniku fiduċja tagħna, u nsellmulu bil-qalb. Nadurawk, o Ġesu imberkuk. Nadurawk, o Ġesu imberkuk. Nadurawk, o Ġesu imberkuk. Nitolbu. Ħadna mulej l-ikel tas-salvazzjoni tagħna, għal ħnina tiegħek wassalna fil-ħajja ta' dejjem, bis-saħħa ta' dan is-sagrament għaddejs li ridtu jkun l-għajxin tagħna f'din il-art bi Kristu Siedna. Ħanejdu flimkien 3 Ave Marijiet fġieħ 3 ijiem lil ġisem Tomna Marija dan fil-qabar u noffruhom mod speċjali biex dil-ġimgħa tant għażiża għalina tkun mument ta' grazzja għal ħafna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu, qaddisa. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħallif did-dinja mingħajr teba. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missieru Liban u l-Ispiritu Santu morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-koll. Wieqfa kienet imbikkija l-om ħdejn bina fid-batija fuq salib imdendel ta' din l-om il-qalb maqsuma f'dak l-imrar blu ġieħ mitmuma nifet sejf in-niket.